Is-sena l-oħra, waqt li l-pandemija ġabet lil diversi ekonomiji madwar id-dinja qarkub tehom, Malta ġġenerat mal-125 miljun euro mill-programm ta' residenza. Dan ħabbru s-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza Elix Muscat li fil-Parlament ta' rendikont qasir ta' kif intefaq ftit mill-ġid iġġenerat minn dan il-programm. Huwa sostna li dan in-numru mhuwiex wieħed insinifikanti meta wieħed jiftakar fil-limitazzjonijiet tal-vjaġġar li ddominaw is-sena l-oħra. Fis-sena li għaddiet, illi kellek limitazzjonijiet kbar fuq safar, xorta waħda minn dawn l-inizjattivi u minn dawn il-programmi għaddejna b'mod dirett fil-fond konsolidat li huwa letteralment l-account tal-gvern li minnu mbagħad jintuża għan-nefqiet kollha li jkollu bżonn il-gvern xejn inqas minn 125 miljun euro. Fost il-proġetti li saru f'din is-sena biss frott tal-miljuni kbar iġġenerati minn dan il-programm, is-Segretarju Parlamentari semma ċ-ċentru tal-Podjatrija f'Birkirkara b'investiment ta' xejn inqas minn 200,000 euro. Apparti minn hekk ġew investiti mal-165,000 euro f'faċilitajiet edukattivi fosthom f'laboratorju u f'librerija f'5 kejjel Maltin. Huwa spjega wkoll kif ġew investiti mal-100,000 euro f'rinnovar ta' niċċa storika fis-Saqqajja fir-Rabat. Intant, is-Segretarju Parlamentari sostna kif fl-ewwel ftit xhur ta' din is-sena il-programm ta' residenza diġà ġġenera ammont sostanzjali ta' ġid. F'din is-sena sa issa mill-programm ta' residenza iġġenerajna biktar minn 50 miljun euro sa issa. Biex inkun preċiż anzi din iċ-ċifra li qed ngħid sa numru ta' ġimgħat ilu. Fil-Parlament, Elix Muscat temm id-diskors tiegħu billi nnota li dawn l-investimenti fil-komunità Maltija huma r-raġuni għalfejn Malta se tkompli tiddefendi d-dritt li tuża dawn il-programmi biex tkompli ttejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin.